meta jiġi prezentat dan il-budget u f'eventualità li ma jgħaddix gvern ġdid immexxi minni, jekk jingħata l-fiduċja se jkun qed jisom il-qafas budgetarju tal-budget li ħajkun qed jiġi prezentat minn dan il-gvern ftit tal-jiem oħra. Waqt l-attività futur li għadna f'Taġbiex, il-mexxej Laburista Joseph Muscat tkellem dwar il-budget tas-sena d-dieħla. Qal li fl-eventwalità li l-budget ma jgħaddix, gvern ġdid ikun min ikun se jkollu jerġa' jippreżenta budget ieħor. Żied li fl-interess nazzjonali, gvern ġdid immexxi minnu iżhom l-aspetti pożittivi tal-budget li se jiġi ppreżentat bil-għan li joffri serħan il-moħħ lill-ħaddiema, lill-negozjanti, lill-pensjonanti u lill-istudenti. Lil min se jibbenefika xi ħaġa wara 4 snin jaqla fuq rasu, gvern ġdid iserraħlu rasu li se jonora dak li se jkun offrut fil-budget. Il-Partit Laburista se jagħmel dan biex ħadd ma juża l-arma tal-biża għaliex gvern ġdid se jkun ifisser stabbilità u ċertezza li jġibu x-xogħol. Gvern ġdid se jassigura wkoll li kulħadd jieħu dak li bid-drittu għatijaw għal Joseph Muscat filwaqt li jkompli jibni fuq it-tajjeb u jiżid miegħu. Jekk gvern ġdid jingħata l-fiduċja qegħdin iwasslu il-messaġġ rotond illi xogħol naħna u l-impentana fl-ewwel jiem, ġimgħat u xhur mhux ħajkolli nippruvaw inħottu li nippruvaw inħottu knejjes illi bena ħadd ieħor imma li naraw kif ħankunu qegħdin inżidu. Kif naraw li nkunu qegħdin inġibu aktar xogħol, kif naraw li nġibu aktar investiment. Il-mexxej Laburista tkellem dwar l-importanza li pajjiżna jkollu budget għas-sena d-dieħla. F'sitwazzjoni politika normali dawn il-kwistjonijiet ma jqumux għaliex il-gvern jgħaddi l-budget mingħajr problemi. Iżda s-sitwazzjoni preżenti hija waħda ta' inċertezza. L-imma sitwazzjoni għal Joseph Muscat kienet ikkonfermata mill-Ministru tal-Finanzi fil-jiem li għaddew li qal li jista' jagħti l-każ li l-budget ma jgħaddix. Il-Partit Laburista ma jafx se jiġri għal Joseph Muscat u mhux se joqgħod jispekula. Gonzi PN minnaħa tiegħu qed jibqa' jtawwal għaliex qed ipoġġi l-interessi parteġjani ta' klikka tiegħu qabel l-interess nazzjonali. Hija r-responsabilità. Qed tilab man-nar mhux biflusek, biflus il-poplu. Meta taf li għandek sitwazzjoni ta' inċertezza bħal din u tibqa' ma tagħmel xejn. Min ħaddem iżda għal Joseph Muscat ma jinteressaħx minn elezzjonijiet interni, iżda minn ċertezza dwar il-budget. Budget li l-Prim Ministru qed isejjaħlu bħala vot ta' fiduċja fil-gvern u fih innifsu. U għalhekk li l-Oppożizzjoni ma tistax tivvota favur dan il-budget għaliex m'għandix fiduċja fil-Prim Ministru, tam jgħid Joseph Muscat.